I had a dream the other night. Qegħdin fi żmien straordinarju. Qegħdin fi żmien fejn ħafna nies, ħafna minna qatt ma ddew bħalu. Ħafna nies iħossuhom ma jafux se jiġri għada. Il-biża' ħafna drabi din il-fatt li ma tafx se jiġri għada tagħmlek anzjuż, tagħmlek inkwetat. Din hija xi ħaġa normali għaliex aħna bħala bnedmin meta nħossuna illi l-kontroll qed nitilfuh ma nkunux nafu x'se nagħmlu. Li hu interessanti illi f'din il-kundizzjoni tal-COVID aħna fil-fatt nistgħu nieħdu kontroll u flimkien f'dan il-pajjiż nistgħu nieħdu kontroll tas-sitwazzjoni kollha. Għaliex? Għaliex aħna nafu illi l-unika mod kif dan il-virus ma jaqbadniex u dan il-virus ma jdurx il-pajjiż kollu huwa billi nagħmlu dak li qed jgħidulna tas-saħħa. Jiġifieri, nagħmlu dak li jgħidu social isolation. Noqogħdu kemm jista' jkun il-bogħod mill-oħrajn. U kemm jista' jkun flimkien noqogħdu mal-familji tagħna ġo-d-dar. U ma noħorġux jekk mhux għal bżonnijiet vera importanti. Irridu nifhmu illi meta nkunu f'sitwazzjoni fejn aħna qed inħossuna bla kontroll, irridu nieħdu kontroll. U nafu li f'din il-ħaġa nistgħu nieħdu kontroll. Mela ejjew, flimkien nistgħu nagħmluha. Flimkien noqogħdu d-dar u nagħmlu affarijiet illi ħafna minna qed jiskopru mill-ġdid. Inqattaw ħin mal-familja. Nilabu logħob li inna ma nilabu flimkien. Nieklu flimkien. Nitkellmu flimkien. Nagħmlu hobbies flimkien. Għaliex? Għaliex hekk nistgħu nagħmlu kollox u nikkontrollaw li f'pajjiżna dan il-virus ma jeqridniex bħal pajjiżi oħra.